Lura għal-TVAM weekend u kifat il-konflitt għal-momenti ilu istasa ninaqdu fl-imkien ma' Paul John. Namaste, kif inti? All right, preparajna oroskopju ieħor, oroskopju li jerġa' jbiddel il-fażijiet fejn għandna l-bidu s-sa ta' Taurus, ngħidu aħna nitlu fl-element s-sa ta' dinja. Ovvjament dan il-weekend għandna full moon partikolari wkoll u l-oroskopju jkun ikkombinat ma' din il-bidla li qiegħda sseħħ il-mod. Jiġifieri issa l-oroskopju qed ibiddel il-fażi, l-ewwel fażi, l-ewwel tarġa kienet daqsxejn qiebsa. Fil-fatt kien hawn ħafna tgerrigir minn għadda. Jis kull ħadd jgħid ma nistax norqod, mhux qed norqod. L-element tan-nar li ħolqot Aries kien hemm dan il-bidu daqsxejn ngħidu aħna movimentat li ma tantx sfortunatament kien wieħed pożittiv. Amma l-partikolari dal-ħamis dawwal. Eżattament, ovvjament, iż-żodjaku qed jinbidel, ġifieri issa tħannaf Taurus, ġifieri Taurus huwa element dak li ngħidulu Earth. Ġifieri nkunu aktar ngħidu aħna kombinati mad-dinja, ġifieri nibdu naraw l-affarijiet iktar minn aspettiva differenti, minħejju mbagħad sabiex nitlu f'Gemini, ġifieri mbagħad nerġgħu nolgħu skaluna oħra, ġifieri Gemini tkun iktar b'saħħitha. Imma sa li mixin għal Taurus, sitwazzjoni tibda tkun iktar ngħidu aħna tranquilla. Mela, aħna tubidu issa għal naraw l-oroskopju se jgħidilna għal dawn is-seba' tiem illi ġejjin u bħal dejjem aħna nagħtu bidu billi naraw se tgħidilna l-istilla ta' Aquarius. Tajjeb infakru li dan huwa taħt Taurus u taħt il-qamar il-ġdid. Mela, għal Aquarius se jemmek taraf ir-responsabilità ta' dak li inti timxi bil-qudiem. Dan il-pass se tibqa' żommu sakemm inti taraf twassal il-massimu li inti tkun xtaqt għalhekk u żmien li inti tirrifletti u taħseb aktar fil-fond. Morru issa għal Pisces. Għal Pisces se jemmek taraf li l-persuna li ntafda ħafna fil-madwar tiegħek ħad induna li minħabba ċertu tibdil fil-karriera tiegħek se taraf li tibdilha ċertu qejra. Dan ħajkomplika l-ħajja ta' madwarek għax jaf tidħol sitwazzjoni ta' f'naħsibiet. Poġġi lil din il-persuna taħt eżami. Aries. Għal Aries se tibda taraf x'taqsam meta madwarek u x'ma taqsamx meta madwarek speċjalment minn dik li inti esperjent fil-ġimgħat li għaddew. Dik l-esperjenza li għadha s'issa s-servik ta' linja gwida ta' fejn inti għandek taqsar f'dak li inti trid taqsam. Hija esperjenza u trid tmatura fiha. Mmorru issa għal Taurus. Għal Taurus se jagħmlek taraf aktar il-qagħda finanzjara ta' madwarek minħabba li qed tara xi sinjali negattivi f'dan. Però dan mhux allarmanti għax dan huwa taqlib li ġej minn ċaqliq żodjaku li ovvjament kull ċaqliq fiż-żodjaku joħloq ċaqliq li jaf ikun pożittiv jew negattiv. Araf li inti tkun kawti għal kemm tista'. Gemini. Għal Gemini se jfisser aktar pressjoni lejn minħabba l-qasam ġdid li inti tħalt fih ftit ta' ġimitilu. Però għalkemm risaq din il-pressjoni f'dan il-qasam hi xi ħaġa ġdida għalik. Għalhekk inti għandek taraf il-konfidenza li għandek bżonn sabiex dawn l-ambizzjoni li inti taraf ikollha riżultat sodisfatt. U hekk wasalna sa fl-istilla ta' Cancer. Għal Cancer ser ikun żmien ta' prova u ta' valutazzjoni. Jaf ikun riesaq dak il-mument bħal dik il-bużiqa li tonfoħ tonfoħ fl-aħħar tinfaqa'. Ovvjament issa ilek għal żmien twil terfa' ġewwa fik u jaf ikun l-inqas pass negattiv fi kawża dan. Araf li inti tkun imħej għaddak li jseħħ. Leo. Għal Leo huwa moment li taraf tirrifletti ftit aktar minn dak kollu li inti esperjenzajt. Ħalli taraf fejn stajt kont aħjar jew le. Aktar u aktar issa hemm bżonn tirrifletti aktar lejn il-madwar tiegħek. Li minħabba dik il-fażi li inti kellek taddi minnha ovvjament abbandunajt xi affarijiet però taqtax qalbek ħares il-qudiem. U hekk wasalna issa fl-istilla ta' Virgo. Għal Virgo ser ikun moment fejn int kapaċi tkun ta' gwida għal dawk ta' madwarek. Issa dan it-talent li int għandek trid taraf twasslu b'aktar attenzjoni. Meta issa se tidħol f'taqbida ta' gwida ta' mħabba u din taf tintogħob minn parti imma minn parti l-oħra taf tkun problema. Araf li żżomm dan il-bilanċ ta' gwida lill-oħrajn. Imorru għal Libra. Għal Libra se jorik ir-responsabilità mhux biss għandha tkun fuq paroli imma tista' issa tkun iktar fattabbli. Dan ġej għax fil-ħajja ta' madwarek sejra tidħol xejra oħra u mtitu matriċ ir-responsabilità li hemm madwarek trid tieħu direzzjoni ġdida. Araf din id-direzzjoni ħadd immatura. U Libra immorru għal istilla ta' Scorpio. Għal Scorpio se waslek għal aktar sitwazzjonijiet u mumenti pożittivi. U dawn se jinħassu aktar fih 15 li ġejjin. Dan kemm jaf joħloq xi ftit ta' tensjoni, però qishek tkun preparata għal dan għal il-karattru tiegħek joħroġ u tara fiż-żomm kontroll assolut ta' dan. U hekk wasalna fl-istilla ta' Sagittarius. Għal Sagittarius se jagħmlek taraf jekk l-imħabba tal-passat għalik
kienieċ fundamentali. Pero inti tara f'eżatt xi trid, tiftaħ ġerħa mill-passat li mbagħad ma tkunx tiftaħ għaliha. Mur biss lejn il-passat jekk kien tlest għaliha. Pija ħares il quddiem li jinterroq ġodda li hemmhekk preparati għalik. Capricorn. Wal Capricorn ser ikun il-mument li fl-aħħar mill-aħħar tibda twettaq dak il-pjan li għandek imħejji u ilek tippjan għalih. Dan il-pjan tiegħek se joffrilek aktar sodisfazzjon u int se tħoss li kollox ikun hemm raġun għal dak li jiġri madwarek fil-mument magħżul u attwat. U hekk allura dawk kienu l-istilel għas-seba' tiemi li ġejjin jidheri li huma promising. Jiġifieri jekk dal-oroskopju intuħ isem jew ngħidu aħna xi jfisser hija direzzjoni. Issa li inti dieħla f'Taurus, Taurus hija aktar direzzjoni kif għadna hija element ta' dinja ngħidulu Earth sign, allura hi iżommok iktar kombinata fattwali ma l-affarijiet li għaddejjin madwarek. Ma tistax issa toqgħod tgħid u iwa s-sadik jew is-sadik, hu direzzjoni għax imbagħad imiss Gemini u Gemini iktar tagħmel. Dak li għandu jsir irid isir. Eżattament. Jaqbel issa kif qiegħda taħt Taurus, għax Taurus hija stil. Għadda ta' d-dinja, ġifiri ta' għamlek kompatta. Għadda kważi għagġel s-situazzjoni. Mish ta' għagġel. Mishi kan ikun. Mishi kħed, kun iktar ħafifa minn Aries kienet ibsa, ġifiri Aries kullħat, ġifiri kull minn tisma' kullħat kienet gerger taħt Aries. Emissa Taurus tibda taqleb, ġifiri Taurus kullħat jibda jżomm id-direzzjoni u kullħat jimxi ma' d-direzzjoni. Ovvjament se jkun hemm ħafna pożittività. Għal Taurus ovvjament se jkunu tajbin ħafna Capricorn u Virgo. Da se jmorru tajbin ħafna ġifieri minnu Capricorn u Virgo. F'liema sens. Għandhom ħafna għandhom ħafna. Għandna xi ħadd hawnhekk. Mel-bik, mel-bik inti. Ma nsaqsu l-ġurġina. Capricorn u Virgo se joħdu dik il-boost, jiġifieri jekk ngħidu aħna kienu xi ftit lura xettiċi u kienu forsi mbeżżajn, l-affarijiet li kienu qed jibżgħu minnhom issa jibdew irixqin iktar pożittività, iktar jimxu ma' dik is-sitwazzjoni u iktar jiġu ma' affarijiet tajbin. Ġifieri jekk affarijiet ta' tajbin kienu joħdu xi ftit ta' żmien, issa jibdu jgħidu ma' kif qed jiġu iktar affarijiet tajbin. Ovvja Capricorn u Virgo jaħdmu ħafna ma' Taurus allura. Sfortunatament mbagħad hemm stilel oħrajn irid joqgħdu attenti bħal ngħidu aħna Aquarius, Libra, Sagittarius, ħajkolhom daqsxejn iridu iktar jagħmlu sforz. Ma jgħaddu dejjem minn perjodu differenti. Kull stilla tgħaddi minn perjodu tagħha. Meta qed nitkellmu aħna qed nitkellmu in ġenerali u pereżempju aħna dejjem insemmu fejn tidħol l-imħabba għandek il-ħajja personali, fejn tidħol il-karriera tax-xogħol, fejn jidħlu l-flus, fejn tidħol saħħa. Ġifieri mainly. Tajjeb li qed jistaqsi din mistoqsija. Aħna li nitkellmu in ġenerali. Ġifieri dan li qed ngħid mhux qed ngħidu għalik, ġifieri qed ngħidu taħt l-aspett oroskopju in ġenerali. Ovvjament meta inti tkun tit oroskopju ngħidu aħna affokat għalik, ovvjament mbagħad jinħadem fuq il-bażi, għax kif dejjem ngħidu, l-oroskopju jinħadem fuq bażi tad-data. Ġifieri għalhekk meta inti qed taqra oroskopju ngħidu aħna internet, gazzetta, dan ikun in ġenerali. Imma jekk intu mbagħad tkun trid oroskopju għalik, ovvjament id-data, il-jum u x-xar, jagħmlu differenza kollha. Għax kif ngħidu, l-istilla għalkemm inti ngħidu aħna inti Skorpio, Skorpio mhux għax Skorpio Skorpio, tista' tkun ġejja Skorpio minn Libra jew tkun ġejja Skorpio minn Sagittarius, jiġifieri l-istilla tinqasam fit-tlieta. Id-data u x-xar huma ferm importanti. Jekk fil-bidu jekk fil-nofs. Eżattament, eżattament. Ġifieri dawk li jiġu sas-6 dejjem ngħidu aħna tkun ikkombinata mal-istilla ta' maġemba. Dawk li jiġu bej is-7 u l-15 dawk huma l-puri, ġifieri dawk huma l-istilla tkun qed taħdem 100% fuqhom. U dawk li jiġu mis-16 sa 20 ikunu kombinati man-naħa l-oħra, ġifieri tinqasam fuq tat tważijiet. Ekku jina komplikata l-affarijiet. Komplikata ma once li għalhekk meta konna nerġgħu niġu ġejjali. Saqsuni ħafna ġifieri, saqsuni żewġ affarijiet. Il-ktieb peress huwa ovvjament fuq l-oroskopju dirett u dettaljat qed jifhem iżjed. U anke suġġerixxu ġifieri ngħidu aħna darba fix-xar naqraw l-istilla li tkun ikkombinata ma dak l-istilla darba fix-xar. Dejjem ngħidu li huwa gwida. Dejjem gwida, eżattament. Ma joħduhx, għax hemm min joħodha diretta, ma tajjeb li inti għamilt il-mistoqsija li huwa ġenerali ġifieri l-oroskopju mhux eżattament għal dik il-persuna qed tissegwina. Ma jkun hemm idea. Jiġu momenti li jew dak li jissemma jkun ġa ġara viċin, jew jiġri ftit ta' żmien wara, imma jiġri. Le, le, jiġri. Jekk inti maħduma għal dik it-tal-istilla, ġeneralment se jorqod, jiġri kif qed tajjeb inti, jekk mis se jorqod madwar se jkun hemm il-qudiem. Ekku, per esempio, li ngħidulhom ukoll li
Tini mill-psikoloġija fija, ġifiri jekk inti fejn l-aktar li tagħti attenzjoni, inti tibda taħseb li hemmhekk f'dik il-fażi taħdem l-aktar, imma x'inti tkun l-iktar iffukat. Fil-fatt l-oroskopju jmur il-kontra, l-oroskopju iktar imur fejn dik il-fażi fejn inti ma tkunx iggwidat, ġifieri jekk inti tkun qed timmira lejn oġġett, l-oroskopju jkun qed jimmira lejn oġġett ieħor. Għax dak li inti tkun qed timmira lih diġà lest minn affarijiet oħra, ġifieri ġek kien imħejji. L-oroskopju jkun dejjem ngħidu aħna one step suppost il-qudiem. Tajb infakru li qegħdin taħt il-qamar u saqsow ħafna għaliex pink, saqsowna ħafna. Fil-fatt minn dalej minn qatt attent aħna ħriġna xista' tgħidha filgħodu minn ċertu lokalitajiet dejjem huwa naqa' roża, ġifieri bekk u jissejjaħ il-pink full moon, ġifieri mhux għax dejjem roża kollu, imma jidher daqsxejn roża. Bħal da żmien dejjem ikun hekk jew dan il-qamar, dan il-qamar ta' Taurus bħala isem għax aħna għandna l-smin. Jiena jtu mdawwa l-iktar mis-soltu ngħidlek il-verità ma għadx nara jekkux. Ħana jgħidlek għaliex ħankun onesta, inti taf kemm jien superstizzjuża. Imma jien kont naqra li qatt ħares lejn il-qamar through glass, jiġifieri jekk inti qed issuq għandek il-ħġiġ, jien ikolli l-ħġiġ tan-nuċċali, ovvjament nużaħ biex naqra, ma anke biex insuq biex nar iktar kbir. L-aħjar aspett. Ma nħaris lejn il-qamar minn ġol l-ħġiġ, għaliex kont nisma' li mhix dik tajba li tħares lejn il-qamar minn ġol. L-iktar pożizzjoni ideali meta inti ngħidu aħna biex tara l-qamar sow jew inkella tagħmel xi affarijiet ngħidu aħna xi show jew affarijiet, ti tkun viċin l-ilma jew il-baħar. Jiġifieri meta tkun mal-kosta. Meta tkun mal-kosta il-qamar iktar ngħidu aħna għandu r-riflessjoni tiegħu u għandu dik l-enerġija. Jiġifieri ovvjament mal-ilma l-qamar huwa kombinazzjoni verament tajba. Aktar tkun mal-art. Ekku, għana dijem u koll natu ħarsa lejn dal-fulmun għandu sal-wieħed u 20. Għandu sal-wieħed u 20, ovvjament kellimna fuq li huwa ovvjament roża, pero roża mhux roża li ħajjider, ġifieri hemm pik kif kien il-bieraħ eżempju, ġifieri jisu bejn is-sija u nofsu tlieta u l-kulur jeġa' jkun dak is-safrani normali. Semmulhom issa eluq snin. Artisti? Għanna Reġina Eliżabetta tal-96, Jack Nicholson 82, Barbara Streisand 77, Al Pacino 79 u Philip Massa 38. Kieku għadhom magħna Roy Orbison li ħallina fl-1988, Johan Cruyff fl-2016 u William Shakespeare sena daqsxej tittifima 6-16, ġifieri tittara il-dik tagħha għax ix tisserek dik 6-16. Ħatajdilna jew le? Le. Medin ma nagħmlu. Għax il-fissira twila, ġifieri, dawk jiġu 7 u 7. Jiġu 7 u 7, ma hemm ħafna xi tfisser fuqha, ġifieri William Shakespeare ħafna ħalla ħafna affarijiet wara, ġifieri, u li ħalla f'dik is-sena 6-16. Xi darba għatina xejn aktar informazzjoni. Seba' hemm xi data partikolari, għajdilna. Eżempju, Marilyn Monroe, jekk niġu dan, twildet fil-1926. U mietet fil-1962, qalbet iż-żewġ numri wara xulxin, ġifieri kombinazzjoni, hemm ħafna affarijiet fuq għadi. U xorta ta' mistieru mal-ħomma. Imma t-telespettaturi jħidu gosti semgħu dawn id-daqs. Hemm kurzitajiet. Ekko, jiena nirringrazzjak bħal dejjem milli oġbok tkun magħna. Għandha jkollhom l-oroskopju. Hija fuq illum. U kif għadna darba fi xar naddu oroskopju fixtaqu minn ġol ktieb. Ekko, grazzi ħafna, lajt it-tajjeb lilek u l-familjari u lajt it-tajjeb igrazzjala wkoll sal-lili għalija. Namaste. Minn hawnhekk però aħna ħalli naqdu għal darba oħra flimkien ma' Melvik Zammit ħalli naraw illum il-ġurnal li x'qed jgħidu fl-ewwel paġna. Ibqgħu hemm.